Jake Vella, iż-żagħżugħ ta' 15-il sena minn Birzebbuġa li ġibet is-simpatija tal-Maltin u l-Awċin kollha. Determinat, kuraġġuż, qalbu tajba u ta' ispirazzjoni għal kulħadd. Kien ibati mill-marda rari ħafna magħrufa bħala rowhead li twassal biex iżżid fil-pis b'mod maġġel ħafna. Il-ġimgħa filgħodu Jake tilef il-ġlieda tiegħu mal-marda li ħakmitu u ma baqax għaddej mid-tbatija li kien għaddej minnha. Imdawwar minn dawk l-aktar eżistew fosthom ommu Maruska u missieru Josie u ħala ħar nifsijiet ta' ħajtu l-ġimgħa filgħodu fuq is-sodda li l-aħħar ġimgħat qatta ħafna ħinijiet fuqha jieħu l-kura fit-taqsima tal-kura intensiva tal-Isptar Mater Dei. Minkejja saħħtu Jake kien atleta. Blawm u ċiklizmu kienu l-favoriti tiegħu fejn permezz ta' dan huwa kien dejjem jara kif anke sejjejn lill-oħrajn. Fil-fatt iż-żagħżugħ kien saħansitra ħassem f'numru ta' attivitajiet sportivi biex jiġbor il-flus għal karità, partikolarment għall-Assoċjazzjoni għall-Annimali Abbandunati l-AAA li ħafna wkoll baqgħu jassoċjawh magħha. Fost l-oħrajn huwa kien ħassem fawma ta' 100 metru u oħra ta' 1.7 kilometru. Min qed isegwini nixtieq li jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-page tiegħi Jake Vella Athlete u hemm in-numri tal-AAA minn fejn jistgħu jagħtu donazzjoni u jagħtu donazzjoni kemm jista' jkun. Ħadna reazzjoni ta' Rosalind Aġus, il-manager tal-assoċjazzjoni li kien jgħin Jake fejn iddeskrivietu bħala eroj. Kull sena kien jiġbor madwar 4,000 għas-santwarju tal-AAA kienet xi ħaġa kbira u eċċezzjonali. Il-klib kienu ħobbhom meta kien jiġi s-santwarju kien jipprova jerfa' anki l-papis, kien jipprova jdur fuq wara biex jara l-klib kollha. Tlifna hero żgħir. Memx kelma oħra. Kont kellimt ħafna ma' nanna tiegħu u għadni niftakar sallu, niftakar kemm tgħidli li iħobbu dak it-tifel u l-kliem tagħha baqa' ġo qalbi. Kien tifel li jipprova jagħmel dak kollu li jista' biex jgħinha. Memx kelma oħra. Waħda minn dawk li fl-aħħar snin ħadmet għattieħ ma' Jake biex jiġbor li kellu anke l-flus għall-AAA kienet propju Mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Bela li għal dan il-għan ukoll kienet nediet l-inizjattiva tagħha u ta' binta Georgia May rigal bimħabba fi żmien il-miliet. F'Novembru tal-2022 Jake kien irċieva kallotta mingħand il-Papa Franġisku li ġiet ippreżentata lilu fl-isptar mill-Ambaxxatur Malti għas-Santa Sede Frank Zammit. Fl-aħħar xhur Jake nibtet ukoll in-namra tal-mużika fejn beda jitgħallem il-kitarra u l-pjanu. Filmati li kienu tellu membri tal-grupp Kantera feluq sninu u jidher idoq il-pjanu magħhom fil-waqt li f'ġurnata oħra kien ta' sorpriża lil ommu billi daqqilha u kantala kanzunetta feluq snina. Fost l-eluf kbar li selmu l-memorja ta' Jake fuq il-medja soċjali kien hemm ukoll il-Prim Ministru Roberta Bela li għar kif iż-żagħżugħ ħalla impatt fuq bosta persuni f'ħajjithom u l-mewt tiegħu tnikkitna l-koll waqt li bat il-kondoljanzi lil familtu.